Kien Brian Tonna ta' Nexia BT illi introduċa lill-ex Chief of Staff f'Kastilja Keith Schembri mal-kumpanija Zenith. Sussegwentament Schembri kien ta' parir lil Adrian Hillman u Vince Bohajar, ex-diretturi maniġerjali ta' Allied Newspapers, biex jużaw is-servizzi tal-istess kumpanija. Fil-qorti, it-tlieta komplew joħorġu aktar dettalji dwar l-eluf ta' flus li Keith Schembri kien jgħaddi lil Vince Bohajar, b'dan tal-aħħar jgħid li dawn kienu għaddew bħala ħlas ta' konsulenzi għabbażi ta' ftehim bejn żewġ tirġiel. Eluf ta' dollari fi transazzjonijiet kienu saru bejn it-tnejn fejn Bohajar kien irċieva il fuq minn $134,000, $105,000 u €50,000. Fil-qorti ħarġu wkoll dettalji dwar l-arrest ta' Matthew Patch u tfittxija fil-proprjetà tiegħu f'San Pawl il-Baħar. Il-pulizija xedu li meta marru sabu mobile u laptop li kienu mkisrin, filwaqt li hu kien irrifjuta li jipprovdilhom il-passwords tal-apparat. Intant, uffiċjal mill-Fera tal-Financial and Compliance fiħdan l-MFSA xehed li wara ċertu tħassib l-awtorità kienet għamlet żjara f'Zenith Finance fid-9 Ottubru tal-2019 u ħejjiet rapport dwar il-kumpanija li wkoll qed taffaċċja akkużi fil-qorti. Uffiċjal mid-Dipartiment tal-VAT xehed li Patch u Falzon qatt ma kienu rreġistrati għal skopijiet ta' VAT. Fis-seduta ta' tlieta ddominaw il-battibekki jaħarqu bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni fejn imbagħad il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ċanfret lil prosekuzzjoni tal-irress eċċieda li diġà xedu fl-inkjesta. Fil-waqt li rrimarkat li l-prosekuzzjoni għandha tagħmel domandi rilevanti għall-kumpilazzjoni. Dan il-każ fil-konfront ta' Patch, Falzon u Bohajar se jkompli fit-12 ta' Mejju li ġej.